Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Xi ħaġa li saqsuna ħafna wkoll dwar is-CA5 għax ħafna nies għadhom ma jifhmux eżatt x'inhu fis-CA5. Ġieli saqsuna mintom tieħdu drogi waqt is-CA5 jibdew jaħsbu xi esperjenza li tinvolvi trips u hekk. Is-CA5 minn fejn bdiet biex in-nies nifhmuhom daqsxejn x'ikun qed jiġri waqt CA5, minn fejn oriġinat, x'inhuma r-roots tagħha bħala proċedura? Ħanibdew mill-bidunet net, ġifieri. Aħjar ejwa. Mela, tul iż-żmien nafu li meta ikun hemm kongregazzjoni ta' nies f'daqqa u jitolbu għall-istess qan, dejjem jidhru daw id-dwal. Meta tajt jitolbu ġifieri f'sens reliġjuż jitolbu jew? M'hemmx għalfejn reliġjuż, ġast li tirringrazzja l-univers u hekk eżempju, għax meta kien hemm fi żmien qabel kif naqbad ngħidu żmien l-Inka u hekk, daw xorta kienu jaraw daw il-blalen tan-nar, jekk tara fil-cave systems tara bħal spirals u affarijiet oħra li jiena għalija dak nagħmel attribuzzjoni għalihom. Issa, però is-CA5 kif ifforma s-CA5 pratikament il-proċedura li għaddatta Stephen Greer għax aħna fuqha nimxu, sawa? Daw, pratikament kien hemm ġeneral Ġermaniż insomma ġiġa tħaddilna fuqha di li kien mar hemmhekk it-Turkija fejn daw it-Turkija kienu jipprattikaw dil-biċċa tax-xogħol fil-muntanji. Però dawn skoprew dil-ħaġa it-Turkija s-Sufi dis-setta Iżlamika tissejjaħ is-Sufi. U jinsabu fil-muntanji, fil-reġjun tal-muntanji tat-Turkija. Ironikament, fil-bidu fl-Iżlam kien permess li jpejpu l-ħaxixa u hekk għax hemm records. Illum il-ġurnata ma jistgħux jpejpu ħaxixa. Le, llum il-ġurnata hija meqjusa bħala ħaram. Fimt? U t-tabak le. It-tabak le. Ġiet ħaram fl-1800s. Jew le. Ġiet ħaram fis-1700, sorry. Fis-1700 ġiet ħaram għax kien hemm wieħed fl-Afrika u sultanu ddeċida li n-nies ma kienux qed jagħmlu xejn daw ipejpu dejjem relax, relax, ma rridux jiġġieldu, jiġifieri rridu jgħixu fil-paċi u għal-isma daw ġew weak tipo għalih u ridhom ibbenja l-ħaxixa. Weak għax eżempju ridu l-paċi. Fim? Daw minn pepper ħaxixa kulħadd friendly naħseb kważi. U insomma u benja ħiela ma ġew soft wis. Insomma, is-Sufi peress li hija setta Iżlamika u tinsab fit-Turkija nafu li bejt Turkija, il-Libanu u dawk il-postijiet kollha hemm ħaxixa tajba. U daw kienu jipprattikaw ġifieri li jpejpu l-ħaxixa wkoll. Jkunu jikkonsmawha, ma ġest jikkonsmawha jpejpuha, kienu jikkonsmawha mal-ikel, kienu jagħmlu ħafna użu minnu, kienu ġa skoprew l-użu tagħha bħala mediċinali, għax tinsiex inti l-Arab kienu l-ewwel nies li kienu għamlu l-alġibra u daw l-affarijiet kollha li bdew l-alġibra u hekk. Fi żmien l-Imperu Ottoman. Kienu avvanzati ħafna, speċjalment fejn jidħol mediċina u hekk. Issa, da pratikament dis-setta kienu għedin jitolbu fil-muntanji u waqt li kunet jitolbu normali, bdew jidru daw il-blalen tan-nar u jagħmlu display għalihom. Huma kienu jsejħu
kienu jiringrazzjaw l-Alla kif jitolbu l-Musulmani, jekk tara talba tal-Musulmani, tiġġieħ tgħidlu grazzi l-Alla fim tal-li qed ħajju hekk. U da kienu jidru daw il-blalen, kienu jiddiskrivuhom bħal ma naraw aħna fis-CE5. U kienu jituhom show, huma għalihom kienu anġli. Issa, ġara, kien hemm dal-ġeneral Ġermaniż u kien imur magħhom, da pratikament saraq il-prattika li kienu qed jużaw, ma x'qed ngħidu fi żmien il-gwerra ġifieri? fl-1885. qabel. 1885. Inti mbagħad għandek fin-1900s dal-ġeneral kienu kif xem kelma għal-mysticism bil-Malti, m'hemmx naħseb. Ma naħsibx li hemm. Insomma, Tistgħidlu mystiċiżmu ma tista' għaxu sufi mysticism jissejjaħ il-proċedura li jagħmlu huma. Irħila l-lum il-ġurnata xorta għadhom hemmhekk fil-lok u jgħadhom jipprattikaw l-istess ħaġa. Ġifieri da jekk min ħajmur it-Turkija fil-Multani ħajsib il-dissetta li għadha qed tipprattika bl-istess mod. Bil-ħaxixa u hekk imma jew. Bil-ħaxixa u hekk kollox l-istess fil-Multani. U għax mbagħad toqgħod tagħmel find out tissaqsil dak u da u mbagħad titkellem ma' torok oħra li jafu bihom u jgħidulok u le dawk imġienen, infatti dal-aħħar kienu taħt attakk is-Sufi. Fim? Mill-komunità Musulmana stess. Imma insomma, dan il-ġeneral Ġermaniż adatta il-protokoll li kienu qed jużaw, minus il-ħaxixa, u bdew dittu li society. U dittu li society, mbagħad avvanzat, mbagħad kienu komunikazzjoni ma' Lister Crowley, u kien hemm l-istorja ta' Jack Parsons li tkellimna jiena u Keith fuqha. U somehow peress li Dr. Greer kien informat, kien deep fil-gvern Amerikan, infatti kien jibrifja lil Clinton, meta kien president. Allora inti x'għandek mela da kien hemm xi ħadd qed jinvestiga dal-affarijiet fis-CIA u f'daw is-setturi li jinteressahom daw il-fenomeni strambi u kien seraq il-protokoll Dr. Greer. Issa l-istorja ta' Dr. Greer għalli u kellu near death experience u f'din near death experience insomma wara beda jimmedita u hekk u kif beda jimmedita derulu daw l-orbs. Imma fil-verità u saraqa li għax kellu sab l-informazzjoni u uża. Għalhekk Dr. Greer kulħadd jaf li huwa hekk. U aħna llum il-ġurnata permezz ta' di ovvjament irridu ngħidu grazzi lil Dr. Greer ovvjament għax bih bdejna nagħmlu CE5 għax kieku meta konna fil-bidu konna xettiċi veru min. Ifhem jiena sa ċertu punt għadni wkoll. Inti għadek xettiku. Għax inti tittarhom mill-viċin. Irridu drone li jersaħ lejhom kieku. Mhux hekk biss fis-sens da bħalma jgħid Kit ukoll. Inti biex xi ħaġa tkun xjentifika tirreplika. Issa jekk dil-ħaġa mhux qed tikkoopera miegħek. Ejn nagħmlu mod li vera hemm xi ħaġa. Di mhux xort għandha il-will tagħha ġifieri di tidher jekk triti. Jekk ma tridx tidher ġieli morna sejfaj ma deritx, finti ma tistax tirreplika, għalhekk ma tistax tirreplika, ma tistax tgħid li xjentifika. Għadna ma minnix waħda fid-dawl. Eħe, u staqsewna ħafna u Kit interessat u ħassir. Insomma, sa irridu nkomplu ninvestigaw dal-fenomenu aħna. Jiena dal-aħħar. Billi tkun xettuk ma jfissirx li taqtalajn alla ma mxej. Fis-sens minix konvent imma billi tibqa' tipprova. Le, jiena. L qed neħdu pjaċir. Eżatt, eħe. Ġifieri jekk xejn. Jiġi li noqgħod nipprattika waħdi. Ġifieri, imma diffiċli minnu, ma tkunx eżattament ċert. Ġieli tara xi flash fis-sema veru. Darba minnhom kolli din hawnhekk qed li jara dak il-flash. Ġieli naraw. Jiena nara ħafna affarijiet anke mhux CE5 kultant di xi ħaġa li nara spiss u ġieli rajt anke m'analiż. Aħna dal-aħħar naqqasna ħafna daqsxejn mhux ħasir. Ma qabel konna mmorru eżempju mmorru ħaddingli u mmorru Witteline Mekka u Zonqor. Zonqor sabiħ. Kon hekk kalkwiet ikun hemm is-sema ġieli tkun qed tħares il fuq u tara
stilla waħda, sa tixal terġa' tintefa'. Ejwa. Wara ftit tagħmel t-tieni darba. Kemm il-darba tgħidlix il-lost jew ma m'għandix idea. Vera stramba. Imma jien naħseb xi satellita ta' ma tkun. Fl-istess post ma tiċċaqlaqx. Dik li tifqal naqamu ħejn biss. Għax kieku qed tiċċaqlaq u tiflaxxa darbtejn ngħidlek. Mhux ovvja, għax kienet f'post tiċċaqlaq tal-post ieħor, imma fl-istess post fiss. M'għandix spjegazzjoni għalja. Kapaċi tkun xi ħaġa naturali jew spjegata ta' ġast jien ma nafx x'inhi. Aha. Għandna x'mistaqsija ora? Le, bażikament naqbdu d-tema, mela CFI spjegajna l-oriġini tiegħu. Eżatt. Issa naqbdu d-tema ta' lodda biex inti b'xi mod forsi mhux il-kelma eżatta tikkomunika mal-paranormal. Mod ta' kif nikkomunikaw. Lodda biex inti tinterektja mal-paranormal. Jien naħseb li l-iktar għodda hija s-CE5. Sawa? L-unika għodda li naħseb li taħdem. Allura, jiena kultant is-CFI nsejħilha il-Ouija board tal-alieni sort of. Eżattament. Għandha l-istess funzjoni. Issa, kif kien qala Kristu fejn kun hemm wieħed jew tnejn ikun hemm jiena? U x'hekk. Jiġifieri l-istess. Xi ħaġek ma nafx dik l-impreċis imma dak sens. Għax moħħem xi jedda 100 illum. Imma eżattament jekk bniedem da bħal mem da l-eżerċizzju li provaw fejn ikun hemm grupp ta' nies semmejni l-aħħar darba li tikteb xi ħaġa fuq karta xi ħadd jitfaħħa barra u dak jieqa' barra dak il-bniedem u dawk il-grupp jridu jippruvaw jaqtaw x'hemm fuq dik il-karta. U flimkien jekk jikkonċentraw flimkien jisibu viċin l-answer tal-li jkun hemm fuq il-karta. Ġifieri dik provata kemm il-darba provaw jirreplikawa. Jiena li kontrajt studio naqas Trump dal-studio u millux provajt insibu u ma sebtux imma ma sebtx kontriħ. Kienu jagħmlu minn li sar New York. Kienu jiffissaw ġurnata u f'dik il-ġurnata kienu jagħmlu session ta' yoga u meditation ġo pjazza. F'dak il-ħin, eżempju jagħmlu satej meditation, jinaqdu grupp ta' 200 ruħ. Waqt li qed issir il-meditation, somehow il-crime rate tal-post jinżel b'xi 10% ġifieri. Da l-istess bħal ma nafx hekk rajt tal-Montauk Project. Semmejni għal-aħħar darba ma. Eżempju, fit-tlieta ta' wara l-ofsinhar ikun hemm xeba crime ġo dal-post fejn kien hemm ġol Montauk ġo dit-town. Fim? U mbagħad hekk nofsija crime u daqshekk jaqaf kollox, bum. Jerġa' jmur kollox għal normal. Jena għax ħaġa stramba. Allura, inti kif tħares li ġili tkellimna u anka naħseb ġili għatta publikament li għalik il-Ouija board kull mi biċċa. Il-Ouija board u biċċa njama sort of. Ejju. Imma jena nifmek ta' infisa u ħeda in isolation ma tagħmel xejn inti għax il-mod ta' kif tuża. Ejja mhux hekk le. Inti taħseb li bħala għodda ma tagħti riżultat ta' xejn? Xejn s'issa provajta mal-ħbieb. Provajta waħdi. Pratikament xejn imdendle da mal-ħajt ġivieri. Waħħilt l-sticker tal-Wi-Fi. Ma mdendla mal-ħajt. ħanna la badaq xejn l-avukat ta' xita, ma jfissirx li l-ek ma ħadmitlek xmiex. Ejwa. Odda valida. Madonna, għamilta sew, għamilta sew, ta' xena. Minn stess tajt il-paranormal jgħamil l-lostja jrit, jekk ħajja webbis ras u jitnejjek biku ma jridx jikkomunika miegħek. Mhux hekk. Mhux ħamel, tista' ddum tagħmel Ouija board 80 sena. Imma anke eżempju jaf jista' jkun għax jiena naf li m'għandix fidi li ħataħdem. Fimt? Naf li mhux ħataħdem. Għalfej għandek fidi li ma taħdimx għax naħseb kieku jkollok. Għax il-paranormal ma jaħdimx. Kieku jkollok tieħu survey ta' n-nies naħseb l-iktar għodda li jibżaw minna u jemnu għajja l-Ouija board jemnu li tista' tiġi possedu tiftaħ portal jekk ma tkunx taf tal-qu. La, m'hemmx minn da. Għalija m'hemmx minn da. Il-paranormal ma jaħdimx hekk ta' il-paranormal vera jaħdem kif naqbad ngħidlek.
ħajtarget jan nies, ħajażilhom in-nies. Mhux ħajażel eżempju kif naqbad ngħidlek, ara għaw dal-grupp mela ħanidrilhom għax idin ġo dal-post u peress li nidher dejjem hawnhekk ħanidrilhom illum. Ma jaħdimx hekk. Mhux lokal, mhux ġo dal-post jew nkella ċempillu bil-wieġeb. Inti jekk hemm post bħal insemmu eżempju jsemmu ħafna l-ħabs l-antik jew inkella l-Berriks ta' Salmon fejn morna nagħmlu il-Ghost Hunt. Jekk inti għandek ammont kbir ta' nies li qegħdin jgħidu li raw jew semaw jew ħassew l-istess ħaġa. Ġifieri mela huwa local sa ċertu punt. Qiegħed marbut ma' dak il-post. Ma naħsibx tajjin. Ma naħsibx. Kollhom kien jista' jkun suġġett tal-paranormal. Imma ma temminx li hemm hotspots iktar minn oħrajn? Le. Biex ikun hemm hotspots kbar. Skoprejta dal-aħħar. Li tkun hemm il-maddej, ammont ta' metall u radioattività. Biex il-post ikun highly active. Highly active. Li tista' timmarka xi ħaġa darba. Fimti ġifri kun hemm running water taħt. Ammont ta' metall. U x'inhix saħseb li hija raġuni imma. Għax inti tissemmi affarijiet li huma isu science qed tagħmilha isu esperiment ta' science. Mhux hekk huwa aħna qed napproċċja minn aspett xjentifiku. Mhux qed ngħid li ma jeżistix, imma qed nipprova nsib is-soluzzjoni għal xiex qed jiġru dawn l-affarijiet. X'inhu l-komunikat bejn il-bniedem u l-paranormal. Xi jrid il-paranormal mill-bniedem. Naħseb li jrid xi ħaġa ma. Jien ma nafx, jiena għandi ammont sostanzjali ta' nies li huma O negativ. U inti taf. Maġġor parti tan-nies li jkollhom esperjenza paranormali huma jew O negativ, jew O positiv, jew ikollhom xi ġenituri jew nanniet li huma O's. Jiġifieri l-dem O huwa l-iktar dem primittiv li ssib. Jiġifieri id-dem l-A positive, l-A B, il-E, kollha ħarġu mill-O's. Mill-low positive u mill-low negative. Imma l-ikbar ammont li għandi, mhux bil-paroli qed ngħidlek, ta' nies O negative. Issa jiena qed nipprova insib patterns, qed noħodha b'mod xjentifiku, jiġifieri qed nipprova nsib il-patterns fid-dem tan-nies kemm ikun smaw ilma, x'jħobbu jagħmlu, jekk jinteressahomx il-paranormal, kif beda il-paranormal magħhom, nieħu kollox step by step, eżempju, ħafna minn nies li jkollhom esperjenzi paranormali fid-dar, ma jkollhomx fucking klieb. Xejn, ma jkollhomx kelb, jiġifieri bla pezz, ġeneralment. Għax għalhekk imbagħad il-ħsejjes jibdew ikunu iktar kif naqbad ngħidlek inti jiena għandi qtates kif ġili waqqaw xi ħaġa ngħid il-lostja. Jaħsduk. Tkun fid-dlam waħdek, anke l-qattus l-iswed ukoll tibda tara ġieli nqumu nsibu hekk fuq is-sufa nares lejja. Insomma, kif naqbad ngħidlek ma jkollokx pezz id-dar ħadd isma' ħoss ħasad tgħid ma hawn xi ħaġa u mbagħad jekk il-ħoss ikompli, ġeneralment ma jkomplix fit-tul ta'. Ġeneralment tik ġimgħa hard time u daqshekk jieqaf. Għax inti mbagħad jisek tkun ġejt immjun għalih, inti ġast kemm beżżak dik in-naqra ta' dik in-naqra awareness, fimt? Li jgħidlek ismaw xi ħaġa ta' u daqshekk pup u jħallik bil-kwiet. U mbagħad jaf jgħaddu jien naf tul ta' żmien u jerġa' jagħmellek xi ħaġa. Da bħalma hemm miktub fil-ktieb ta' Jack Valence sejt li mawjed. Madonna. Fejn jgħidlek jekk inti ma tkunx qed tagħmel xi ħaġa lil fenomenu iridek jew qisu inigżek naqra biex jilħaw. Jew nkella jibdlek jgħidlek fil-ktieb. Ġifieri jibdlek b'mod ta' kif inti taħdem. Ma fl-ma sens ġifieri għax ikun iridlek il-ġid u jitfak fit-triq it-tajba xi ħadd ngħidu. Jack Valence dejjem għandu dit-teorija li dal-fenomenu għandu aġenda. Fimt?
jew hemm ħafna affarijiet jaħdmu għal xi ħaġa waħda, sewwa, jew hemm dik xi ħaġa li tikkontrolla daw l-affarijiet kollha li jiġru. Ġifieri jew għandek ħafna paranormal li mhux konness ġo bubble waħda, fimtu qed jaħdmu għall-istess qan. Jiġifieri jaħdmu għal target flimkien. Jew nkella għandek dik xi ħaġa li target jgħid x'inhi ġak valemma. X'inhi? Il-target jgħid x'inhi ġak valew. Pratikament jisot jgħid bħalma ngħidu aħna l-programmer. Fim? Għandek programmer għandu daw. Ma il-programmer li ħoloq dir-realtà qed jipprova jibdel xogħlu ġifieri xiex. Billi ella jbeżżan nies u jlibbes in-nies ta' soldat u jagħmel. X'ismu dak li kiteb Madonna, The Blade Runner. Philip K. Dick. Philip K. Dick, dak għandu interview. Blade Runner il-film jismu, ktib jismu The Android's Dream of Electric Sheep. Dak għandu interview. Ġieli rajta? Jista' jkun, għax rajt ħafna, naħseb rajt ħafna materjal u ġieli rajt interviews. Ma nafx jekk għax nistgħux nużawha fair use. X'inhi ma fuq x'inhi l-interview? Jibda jispjega fejn kien ġi persekwitat mis-CIA u hekk u għax beda jitkellem fuq il-Matrix men. Li aħna qed ngħixu ġo Matrix u ġieli dal-Matrix jibda xi variables. Li għandu interessanti Philip K. Dick li naf rajta video qas rajta bħala interview u ma nistax niftakar l-isem tal-ktieb, però mingħajr qatt ma kien ara l-Bibbja kien kiteb xi storja fejn anke l-ismijiet u ma xi avvenimenti u ismijiet li qegħdin fl-atti tal-Apostli. U mbagħad għadduna xi sentej wara ġifieri kemm kien viċin bl-ismijiet b'kollox. Nixtieq nerġa' nsiba dik. Interessanti dak il-bniedem. Dak bniedem interessanti ħafna ħafna. U mitftit qabel ma ħareġ il-film għastja biex kun jaf x'suċċess għamel ħaqqa. Ifhemu kien ta' suċċess ta' ġifieri fil-ħajja. Ejja mhux hekk. Fl-istess ħin kien sparixxa ieħor fil-Messiku li kien jitkellem bl-istess mod. Pratikament dal-fenomenu jisu qed jikkontrollana u jigwidana u bliri fimni. Da jekk u onnipotenti, fimt, immaġina dajet. Inti taħseb li il-paranormal huwa Alla? Mhux hekk. Mhux hekk. Meta għax din hija. Ma x'inhu Alla joqgħod ibeżżan nies u jagħmel il-trabi jibku bil-lej. Entertainment. Joqgħod jiftaħlek il-gwardarobba. Entertainment. Taħseb. Ġinti tajt li Alla qed jilgħab logħba The Sims. Taħseb. Qed jiblaw f'sor mubina. Dejjem f'kull reliġjon għandek li hemm xi ħaġa oltre ikbar. U sorry, tista' ma taqbilx miegħi. Però kif qiegħda s-sistema jekk hemm vera hemm xi ħaġa, aħna qed nassumu li hemm xi ħaġa sewwa. Jekk hemm xi ħaġa di sa tieħu bass bina, fim, ġust. Jekk toqgħod tinkwieta fil-li jew ikun hemm kollox paċi u bla ġlied fid-dinja. Fil-li kienu perjodu bla ġlied fid-dinja. Ma tkunx daqshekk gravi bħal meda bħalissa u f'xi fit-Tielet Gwerra Dinjija. Insomma ġaħedin fit-Tielet Gwerra Dinjija. Għedna nisimgħu għadej, hostja, għajjew l-alla. Ara kemm ilha għaddejja l-gwerra tal-Ukrajina. Mhux jisa t-Tielet Gwerra Dinjija għaddejja jisa. Għandek l-Ukrajina, issa għalla l-Iran u l-Amerika. Tiċċaqla qiegħda l-istorja. Aħna din fin-nofs. Iġifieri, meta aħna mmorru nagħmlu ghost hunt. U kej tiġib li EMF meter u trifield meter u l-osti kollha. Għax inta dekk hemm li s-C5 biss taħdem. Eżatt. X'ikun qed jiġri meta eżempju l-K2 meter u trifield meter jixħalu jdoqqu f'daqqa bħalma kellna fl-episodju ta' Salmon. Hija naqas tramba dik ukoll. Hija xi ħaġa paranormali l-ewwel net jew forsi hija xi ħaġa. Jista' jkun kollok xi ħaġa magnetized u jimmarkalek. Imma tiġi u titlaq. Jekk inti tkun fl-istess post. U qegħdin still ġifieri f'dil-kamera f'daqħda titla' malla mbagħad terġa' tinżel. Jien li Tibux dar li forsi hawn electronics u hemmhekk alla bozza m'hemm. Jien li rajt stramp
Rajs Trump. Tal-ballun. Dik naħseb għal-kem forsi l-iktar wahda li forsi n-nis ħajtkellmu fuq, għalija l-inqas wahda stramba, nkun onest. Vera? Għax dak il-ballun, l-għart jista' jkun hemm daħħa fi frixa, dak gram season, ta' tonfoħlu Alla jitlaq. Qed tifhem? U da mhux li orrajt iċċaqla imma mhux ir-rombla. Fis-sens titfgħu fuq xi titfgħu selmun hemm trab ħmieġ ġebel żgħir. Ċfiri da easily jerġa' jieħu postu u jiċċaqlaq. Fis-sens seta' kien kollox, imma tant hemm probabilità kbira li kienet xi ħaġa naturali. U forsi li ma rawx in-nies għax kien hemm min ikkommenta għax fil-video ma derx jiċċaqlaq der jixħal biss. Sorry, kont ħaqalla waħdi b'kamera waħda. Imma dak il-ħin li Carlos kienet taħares lejh, to be honest, Carlos ma rax il-ballun jirrombla. Jiġifieri dal-movimenti li jagħmel il-ballun huma mikroskopiċi letteralment. Astja? Ġifieri microscopic, ċaqlu microscopic. Dal-ballun li għandu, dan huwa ballun li labu biħleq tates. Imma dal-ostja ballun, anke jekk tħares lejh ħażin jiexħal, sensittiv ħafna, ġviri memx fej, ġviri, jek ikollna xi ħaġa flat surface. Ma kienx liktar esperiment. Fejn nistgħu nippruvaw nerġgħu, eżempju. Le, ġviri, dak wieħed mill-lodda li żgur fil-Ghost Hunts li miss ħajintuża peress li kien ta' suċċess. Eżempju, kif tuża l-SLS. L-SLS hija dik li l-kamera tipprova through wireframe tagħmel il-figura ta' bniedem. Jiena li huwa bullshit totali u hija oxxata daqs il-voice box. Ma taħdimx, hija kwistjoni ta' pattern recognition. Fuq il-voice box. Mela, nafu li Thomas Edison prova jibni radio biex jikkomunika magħhom. Sawa, biex nibdew nagħmel bidu. Thomas Edison prova jibni radio biex jikkomunika magħhom. Di qatt ma rajtam kien. Iwa. Prova jibni radio biex jikomunika mal-xismu, mal-mejti. Jena sabaħ jena spiegawla minnis kif jaħdem voice box. Neħdu naqġejn naqqa storja fuqa. Voice box huwa apparat li biex tisma l-ħna. Missintik t-istiktikal fil-dettal. Umbat għandek fil-50s li ġiet invoga dit electronic voice box fej fil-verità fil-50s bdiet jisal ħaġa, umbat għandek progress through is-60s u 70s l-Ingilterra fej kienem min kienet jesperjenza, min kienet jiprofa jagħmel esperimenti fis-seances u hekk. U fil-90s bdew il-paranormal scholar ta' xismu, ta' Keith Parsons, fejn mbagħad hemmhekk splodit ma' kull imkien. U kien hemm il-di tal-white noise u affarijiet oħra. Min tista' tidħol iktar fid-dettall. Bażikament, il-kunċett oriġinali kien li inti f'dak it-textix li tisma' fuq ir-radio qisu l-entità tissellef dik l-enerġija biex timmanipula dak il-ħoss biex joħroġ vuċi, sentenza, kelma. Imma kieku taħdem hekk fejn ma fiex, imma il-fakapel ħafna minn daw il-ghost box li għamlu huma sweep radios, ġifieri jaqbdulek minn frekwenza jinnaf minn 80 sa 120 MHz. U jibda inti fil-fatt tisimgħu faqa dak li kunet jagħmel ikun qed idawwar frekwenzi 87.1, 87.2, 87.3 għaddej. Imma ħafna drabi da jkun qed jiswipja. First and foremost, radio channels li fil-verità jkunu qegħdin ixandru. Mhux hekk? CB radios, jiġifieri anything li taqa' taħt dik il-frekwenza daħ jiswipja u x'jiġri. Eżempju, ikollok cluster ta' channels tar-radio, ġeneralment tkun billej li forsi l-mużika ma tkunx daqshekk ħefer kemm tisma' mużika, l-aħħar darba opera bdejna nisimgħu minn ġol. U forsi minn 3 stazzjonijiet differenti jaqadlek 3 sillabi differenti. U inti tipprova tinterpreta x'inhi l-kelma li qal. Fil-fatt mill-Ghost Box minn dal-sweep radio rari tisma' sentenzi twal kull ma tisma' sillaba jew tnej.
Allura, għalija, għallija. Bħal Bumblebee. Fis-sens, jena għalija u muwa xjentifiku xej bħala għodda. Jien naħseb il-mod kif tir-rekord, jiena smajt vuċijiet ta' spirti mhux tru Ghostbox imma letteralment għandek mikrofon sensittiv fil-kamra. Jinstama baxxu mbagħad jollu l-amplifikazzjoni u l-lum ħafna biex tnaddaf ukoll. Jiena lija jekk Ġieli smajta inti jew li mhux smajtu jiena xi rekordjajtu jiena ġieli smajt eżempju u dik xi ħaġa li fis-C5 fil-Ghost Hunt li jmiss nixtieq nesperimenta biha li huma microphones tiegħi li mhumiex sweep radios naf li huma sensittivi naf kif jaħdmu naf kif innaddafhom. Ovvjament, sound engineer. Imma bħala Ghostbox li tisweepja radio għalija asħaq il-ħela ta' ħin nippruvaw nużawha f'Ghost Hunt. U anke di ta' x'ismu naraħħa ħafna vejgi jena tar-ritratti ukoll. Ġifieri jekk inti qed tieħu ritratt, eżempju milux rajt video, tallaw video ta' persuna għaddejja minn wara tieqa. Dik il-persuna kienet għadha tiffilmja u kellha l-bozza tal-kamera. Ara, il-problema ta' das-suġġett sajan li ħafna nies jixtiequ li ikunu huma li jkollhom l-ewwel ritratt fucking tajjeb li l-video tajjeb. U l-entużjażmu jiġri bihom. Le, dik żgur. Issa. Palma ġiġri li wkoll. Palma tiġri l-kulħadd. Aħna li xi ritrattarju aħna li nagħmlu sajan taf inti jiena inti kit meta jkun hemm xi ħaġa nibgħatu għal xulxin. Ejwa. U ma nqogħdu ngħidu xejn għax dak hekk u dak hekk isma' hawn dan x'taħseb li hu. U dak li jkun jerġa' imma meta tieħu eżempju ritratti bil-lej. Speċjalment f'postijiet. Paradolja wkoll. U paradolja ħmiġ fl-ajru li jista' jkunu orbs. Sensors jiena eżempju ħafna minn dal-ghost equipment jinxtara minn fuq Amazon jew minn fuq Temu. X'ellost jagħti pretendi x'sensor ta' kamera ħajkollok jekk inti xtrajt night vision li tiswa 40 euro minn Temu. X'qed tippretendi li tara alla kollox. L-unika video ta' xi ħaġa paranormali li għandna pratikament, rejnieh dak kemm il-darba. Dak is-sensors ma nafx kemm kienu jiswew flus beda jiġri. Meta jidħlu kwistjonijiet ta' kameras. Sakemm ma tkunx taf l-ambjent fejn qed tiffilmja. X'in il-kam, ma tista' tgħid xejn, ma tista' tgħid xejn. Kultant tara xi ħaġa. La tkun taf hekk teba' fuq il-lens. Bniedem jew ghost, fis-sens dam hemm xejn definit, xejn. Dik il-problema ta' das-suġġett li s'issa qatt ma kien hawn biċċa prova li tajt il-qaħba. Ma nafx kif ħanispjega. Dak l-unika video ta' stjali hemm ta' u mod mhux twil vera qasir. Fejn jidħlu UFOs hemm videos li ngħid ostja ma nafx kif nispjega. Forsi hemm min ma fejn jidħol affarijiet ta' paranormal, s'issa għadna ma ltqajtx ma biċċa evidenza video jew audio li ngħid ostja. Dak il-video hemm dawk il-lasers ippuntati din ġol ħajt. Sawa? U f'daqqa waħda tara l-laser, il-point tal-laser qed titwistja ddurek. U jiswa mbagħad komplet tikber hekk. Jiswa qed idur xi ħaġa. Ma naħsibx li qatt rejnieh tara dal-video semmejnieh ma rejnieh. Istjassa fitxura. Jekk insibuh qed tarawh bħalissek, ma taraw xejn ma sibniex. Ma sibniex, ejwa. Imma fejn rajtu Madonna. U vera qasir ħasra għax taraħ idurek. Li qed jgħid sajana jeżistu lasers li flokki jitfaw point jitfaw forma ta' xibka. Ġeneralment daw jintużaw biex inti tkun tista' tara t-texture ta' ħajt kif inhu. U kif jintużaw ovvjament f'daw l-affarijiet biex jekk ikun hemm ċaqliqa taqbadha mill-ewwel. Dik vera kienet friki. Imma dak naża inġinier li kien esperjenza l-ħaġa. U l-ewwel esperjenza jisu bħal terremot. Le, l-ewwel esperjenza marġo post u kien hemm waħda. Imma dejjem ma tistax tgħidha ta' għax naża inġinier jien naf tobba alla li jemnu li jekk tiftaħ tieqa fix-xitwa jaqbdek rieħ taf ġieħ Kristu.
Jew jekk ma tattix ħalqek misħana għal-bart jaqbdek rieħ. Allura jekk hemm xi ħadd u jixtieq jesperjenza l-paranormal. Hemm xi ħaġa li jista' jagħmel xi forma ta' esperiment, xi attività li jista' jagħmel biex għax ħafna nies jgħidulek x'jiena qatt ma rajt xejn, jiena qatt ma smajt xejn. C5, l-unika mod viċin li t-esperjenza xi ħaġa paranormali meta taraħħa fis-sema. Issa kien hemm min esperjenza wara C5 u ġeneralment ħafna min-nies li jkollhom l-encounters ma' l-UFOs li jien ma kontx nemmen u kont kontrija għal tul ta' żmien huwa meta tintaqa' ma' UFO ħad tintaqa' ma' xi ħaġa paranormali. U għandek l-effett tal-hitchhiker effect ukoll. L-effett tal-hitchhiker effect pereżempju tmur x'imkien u jisek ħattriħ, laqqattu miegħek ġarrejtu miegħek u ħattu miegħek id-dar. Dik iwa, dik iktar plausibbli milli tmur ġo post u ħadd esperjenza żgur. Jaf inti pereżempju ġast intqajt miegħi jien kelli esperjenza paranormali u kelli l-hitchhiker u inti mbagħad ħattu minn għandi. Fimta? Mal-Covid mela. Pal-Covid, eżatt, hija. Imma dik it-teorija żgur taħdem, dika nilab il-flus fuqha jien. Jagħmlu l-vaccines għalija wkoll. Dik żgur, għalija jiena dik żgur taħdem. Infatti jekk tara l-istejjer tal-Skinwalker Range, l-istejjer tan-Navajo, stejjer oħra pereżempju li kumbaċu magħhom, pereżempju jekk inti tmur ġo post jaf iġġor xi ħaġa miegħek fieda fil-folklor kollu kważi. Dika iktar ngħid li taħdem ostjarien li jien naf tlaqtu minn x'imkien da. Ġeneralment jibdew jew bħal cracks, jew bħal boċċi jaqgħu, jew bħal esplużjoni kbira, hekk jibda l-ewwel. Jew nkella xi figura sewda jew xi ħaġa tiġri hekk, affarijiet hekk jibdew. U mbagħad jibda bil-mod hekk jew pereżempju jaħbilek xi ħaġa, jew jitfalek xi ftit jekk jisparrax ta' ilma. Just biex hekk ġibek naqra edge. Għax nandu. Nalqu? Nalqu. Għajdolhom ċaw mela. Narakom, guys.